Malta l-ewwel pajjiż tal-Unjoni Ewropea li tpoġġa fuq il-lista l-griża mill-Financial Action Task Force li hija organizzazzjoni internazzjonali li tiġġieled il-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. L-impatt tal-pajjiż fuq il-lista l-griża jirriżulta f'riperkussjonijiet fuq l-ekonomija u l-banek kif ukoll fuq is-setturi tas-servizzi finanzjarji. Malta kienet ikkritikata dwar il-ħasil tal-flus, il-bejħ tal-passaporti u n-nuqqas ta' azzjoni li jittieħed wara rivelazzjonijiet tal-Panama Papers. Meta pajjiż jispiċċa fuq il-lista l-griża, jifisser li l-investiment jisir aktar diffiċli u l-kummerċ bid-dollaru jista' jkun problema fil-waqt li jkun hemm aktar skrutinju għal kumpaniji li jagħmlu negozju f'Malta. Jiena nemmen ħafna fis-settur tas-servizzi finanzjarji, anke s-settur tal-insurance ukoll bħala setturi li għandhom ikomplu jikbru, però jikbru fis-sens ovvjament li dawk il-kumpaniji li kellhom xi każi ta' money laundering, ta' ħasil ta' flus, ma jibqgħux joperaw minn Malta. Ġifieri aħna importanti aħna li konna reputazzjoni b'saħħitha li tgħin ovvjament l-investiment f'dan is-settur, kemm lokali u kemm dak li ġej minn barra, imma li verament ovvjament ukoll jimxi wkoll skont żviluppi li tisseħħu fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri importanti bħalissa qed tissemma wkoll l-għaqda kapitali, Capital Markets Union fl-Unjoni Ewropea, importanti nimxu f'dik it-triq. Allura importanti allura li nsaħħu das-settur, importanti ovvjament li jkollna l-qafas regolatorju b'saħħtu wkoll, però illi nindikaw, nagħtu direzzjoni wkoll da settur fejn għandu jimxi. U għandu jimxi ovvjament kif għadd skont l-iżviluppi li tisseħħu fl-Unjoni Ewropea. Jekk nimxu hekk naħseb dan is-settur ikompli jikber. Meta saqsejti dwar l-impatt, ovvjament l-impatt kien ta' reputazzjoni, ovvjament inti grey list dik teffettwa reputazzjoni. Però naħseb hija wkoll opportunità li l-għandna tgħinna biex nirriflettu fuq dan is-settur, insaħħu l-aspett regolatorju, però ovvjament imbagħad inħarsu l-quddiem. U jekk nagħmlu hekk naħseb dan is-settur jista' jkompli jerġa' jibda jespandi, jibda jikber u jissaħħa. U allura jittira aktar investiment, iktar postijiet ta' xogħol, eċetera. Ġifieri ma nistgħux inwarbu żgur dan is-settur. Ma neżaġerax milli ngħid li ovvjament huwa settur importantissimu ħafna, però iva irdu nagħtuh direzzjoni fejn għandu jimxi. Noħduha bħala esperjenza huwa vera li grey listing dejjem tkun negattiva, ġifieri ma tistax tgħid li pożittiva bl-ebda mod, però naħseb tista' tkun esperjenza biex ovvjament noħorġu minnha kemm jista' jkun malajr u ovvjament allura nerġgħu jkollna settur ta' servizzi finanzjarju li għandu ċertu reputazzjoni. Il-grey listing mhijiex xi ħaġa li tieħu pjaċir biha, ġifieri rridu nkunu ġenwini magħna nfusna wkoll u naħseb illi ħadd ma xtaq illi Malta tiġi grey listed, però jien dejjem nemmen illi f'kull ħaġa hemm ukoll opportunità. Ġifieri jiena nittama bħala Malta Chamber dak huwa l-messaġġ tagħna. Sfortunatament tħallna fil-grey listing, però jekk naħdmu bil-aqal u jekk narfu nkunu verament bil-aqal kapaċi illi noħorġu mill-grey listing u niġu imbagħad rikonoxxuti dement illi konna proċeduri in place kif suppost, etc. aħjar minn ħafna pajjiżi li llum forsi għandhom marki aħjar minna. Ġifieri iktar milli nara kollox bħala all doom and gloom, jiena ngħid issa ġietek li kien ikun ħafna aħjar illi kieku ma ġratx, però issa ġrat. Mela ejja naraw se nagħmlu biex millu mill-qudiem pajjiżna jimxi l-qudiem. X'passijiet nieħdu bħala pajjiż biex noħorġu minn dan il-grey listing? L-għonet ovvjament għandek l-istituzzjonijiet bħal MFSA, l-FIU, naħseb ġifieri qegħdin illum jekk ma ngħidx 100%, ma kważi 100% qegħdin ovvjament pożizzjoni li jgħidu li huma b'saħħithom l-aspett regolatorju allura ma naħsibx hemm issue as such f'dak ir-rigward kemm tal-MFSA u kemm tal-FIU. Naturalment imbagħad jibqa' l-aspett ta' prosekuzzjonijiet. Imma dik ovvjament xi ħaġa ovvjament li tuħu żmien tagħha, ġifieri ma tistax ovvjament wieħed jaċċelera proċess ta' prosekuzzjoni għax tiġbor l-evidenza, eċetera. Ġifieri wieħed jifhem ovvjament li hemm tul ta' żmien marbut ma' proċess ta' prosekuzzjoni.
Il-mistoqsija l-kbira illum li kulħadd jisaqsi hija kemm se ddum biex Malta toħroġ mill-lista l-gwiża. Naħseb kull min jagħti data ikun qiegħed, for want of a better word, ikun prożuntus. Għaliex it is a collective effort. U meta ngħid it is a collective effort, I truly and sincerely mean it. Ġifieri, il-gvern u l-oppożizzjoni iridu jiġbdu l-istess ħabel fuq din l-issue. Nemmen il-Parlament fit-totalità tiegħu għandu jaħdem biex Malta toħroġ mill-grey listing għaliex iktar ma Malta ddum fuq il-grey list, iktar ħajbati il-pajjiż. U nemmen li l-gvern u laqqas l-oppożizzjoni ma tixtieq illi l-gvern ibati, però dan ma jiġix biss mill-gvern u l-oppożizzjoni jew inkella mid-dipartimenti u l-entitajiet tal-gvern. Jiena nemmen ukoll illi kull ċittadin u kull business għandu koll ir-responsabbilta tiegħu. Għaliex il-koll kemm aħna ikollna transactions finanzjarji, etc. U nemmen li l-governanza tajba trid tkun qiegħda kull imkien f'kull aspett u f'kull livell. Fil-fatt aħna bħala Kamra tal-Kummerċ dejjem appellajna anka lill-membri tagħna biex jaraw li l-proċeduri tagħhom qegħdin in line, illi jagħmlu dak kollu illi titlob illi jiġi minn għandhom, inkluż illi jottemprawluhom mar-regolament il-ġodda illi ħarġet il-Malta Business Registry u anka ċittadin ordinarju. Ġifieri mhux l-ewwel darba illi nisimgħu pereżempju illi Ċikku jew Ġanni jew Peppu or whoever jipprova jiffranka l-VAT. Hemmhekk għandek żewġ elementi, qed ibagħat il-pajjiż ċittadini li mhuwiex bil-għaqal, il-business li laqas jagħti ikun bil-għaqal. Mela ejja nagħmlu effort, ejja nagħmlu sforz kollettiv biex noħorġu mill-grey listing u bħala poplu kunu ftit iktar iddixxiplinati u nagħmlu l-affarijiet kif suppost. Ejja ma nitfawx il-kulħadd f'keffa waħda. Jiena nemmen illi l-maġġoranza l-kbira tal-poplu Malti Wawċi u wkoll tan-negozji Maltin u Wawċin jagħmlu xogħolhom tajjeb u jkollok dawk il-waħdiet illi mbagħad minħabba fihom jeħel kulħadd di bħal meta ngħidu illi tuffieħa waħda tispiċċa tħassar iċ-ċestun kollu. Fl-opinjoni tiegħek, id-due diligence qed isir iktar b'saħħtu, speċjalment meta jiġu f'pożizzjoni li jimpjegaw nies ġodda. Fil-MFSA u l-FIA. Naħseb hemmhekk hemm proċess li huwa professjonali ħafna, ġifieri kif jsir rekrutaġġ. M'għandix dubju ġifieri li qed isir mod korrett u mod ovvjament li allura għandu jserraħ ir-ras ta' min ovvjament jopera fis-settur għax irdu ngħidu hekk min jopera fis-settur. Jinsisti ovvjament li min qed jirregolah huwa professjonali. Ġifieri m'għandix dubju fuq dak. Ġifieri u naħseb minn dak ir-rigward l-MFSA u kemm l-FIU hija biex ngħidlek hemm nies kwalifikati u nies professjonali li qed jagħmlu xogħolhom kif suppost. Nemmen minn l-affarijiet li nisma' wkoll anke minn turisti u barranin li jiġu li għandna nuqqasijiet fil-customer service. Taħseb li hemm bżonn li jkun hemm investiment ikbar anke minn businesses lokali fil-customer service tagħhom fil-staff training ukoll. Mela aħna bħala Malta Chamber dejjem ninsistu illi it takes two to tango. Ġifieri l-edukazzjoni hija importanti, l-investiment tal-business fis-settur tal-edukazzjoni huwa importanti wkoll għaliex huwa element illi jmur hand in hand. Ġifieri iva definittivament se nkomplu naħdmu man-negozji tagħna biex jiskompli jsir investiment fil-ħaddiema u in parallel ma' dak qegħdin naħdmu wkoll kemm mal-MCAST kif ukoll mal-Università fejn se nkunu qegħdin inniedu programmi ġodda ukoll fejn uħut minnhom imorru post-doctoral degree, però qegħdin nitkellmu wkoll biex nirranġaw is-sistema tal-lum tal-apprentistat biex min imur fuq xogħol ta' apprentistat verament jieħu it-training u l-esperjenza illi hemm bżonn. Dik kienet ukoll waħda mir-raġuni li għala aħna ħassejna illi l-edukazzjoni għandha tmur oltre is-16-il sena u x'konna qegħdin nifhmu biha. Aħna maħniex qegħdin ngħidu li sa 18-il sena trid toqgħod bil-qiegħda fuq il-bank tal-iskola.
Imma qegħdin ngħidu għal dawk illi anka jispiċċaw l-iskola kif nifhmuha b'mod tradizzjonali ta' 16-il sena, ejjew nesiġu illi ikomplu jistudjaw, però jistudjaw bħala esperjenza fuq il-post tax-xogħol. Mela rader milli tagħmel 40 sija ġo klassi titgħallem, tagħmel 30 sija, 35 sija minn dawk literalment titgħallem fuq il-post tax-xogħol. Ġifieri on the job training. On the job educating ngħidilha jien. U bekk inkunu qegħdin noltu żewġ safar b'ġebla waħda. L-ewwel nett l-istudent għandu iktar opportunità fejn jitgħallem u fejn meta joħroġ fid-dinja tax-xogħol ikun mallem id-dinja tax-xogħol x'verament qiegħda toffri. U t-tieni nett tgħin ukoll biex l-industrija issib in-nies illi għandha bżonn bħala technical skills. Pereżempju biex nagħti eżempju prattiku. Qegħdin nitkellmu ħafna fuq l-importanza illi nimxu lejn żmien meta pajjiżna il-karozzi tiegħu, il-vetturi tiegħu jkunu kollha jaħdmu bl-elettriku. Inizjattiva tajba. Però ma nistgħux nifqu hemm, irridu naraw x'se jiġri jekk inti trid tagħmel il-maintenance tal-electric car tiegħek, x'se jiġri jekk inti għandek ħsara fil-karozza. Illum għandna skills hawn Malta, technicians illi jafu kif jaħdmu fuq electric vehicles, ir-risposta hija le. Mela fil-waqt illi jitħabbar illi rridu nimxu lejn sistema fejn naqilbu il-vetturi tagħna kollha fuq sistema elettrika, mill-naħa l-oħra, in parallel, irridu nkunu qegħdin naħdmu wkoll biex naraw illi il-workforce tagħna verament tista' tikkumplimenta dik l-idea. U qegħdin naħdmu fuqha wkoll kemm mal-MKAS wkoll mal-Università. Timment li l-ekonomija tkompli tikber se jkollha bżonn ovvjament teħtieġ ħaddiema mhux biss minn Ewropea, imma ħaddiema wkoll kif qed naraw anzi tiżdiedu minn pajjiżi terzi. Huwa ovvju li ċertu setturi per każu l-kura soċjali, fej ovvjament fejn għandek residential homes jipprovdu kura għall-anzjani tagħna, hemmhekk ħafna mill-impjegati huma ġejjin pajjiżi terzi. Ġifieri hemm bżonnhom u naħseb ovvjament minħabba ovvjament is-sitwazzjoni demografika ta' pajjiżna ovvjament kif inhi għandek numru ta' anzjani dejjem ikber. Però wkoll minħabba l-ekonomija li tkompli tikber, bil-forsa jkollna bżonn ta' ħaddiema minn pajjiżi terzi. U inevitabbli ovvjament li jkollna aktar high-rise buildings biex nakkomodaw ċertu popolazzjoni. Ġifieri toħloq pressjoni fuq l-infrastruttura, anki fuq il-servizzi tas-saħħa, eċetera, inklużu wkoll servizzi soċjali. Ovvjament jekk inti ovvjament residenti ddum Malta ċertu snin, u mbagħad ovvjament ukoll tkun intitolat għal ċertu biex ngħidlek servizzi soċjali. Li jfisser allura ovvjament ħajja li kif nafu għallum se tkompli tinbidel. Dik huwa inevitabbli naħseb l-opinjoni tiegħi jekk pajjiżna se jkompli jikber ekonomikament. Però dik toħloq ovvjament problemi kemm mill-lat ta' ambjent, mill-lat ta' maniġar ta' waste, saħħa, servizzi tas-saħħa, it-toroq ovvjament dejjem pressjoni ovvjament fuq it-toroq. Imma kif qed ngħid ġifieri hija sfida kbira u anki mill-att ta' akkomodazzjoni, ġifieri bħala djar jew xtip proprjetà jew bini għandek bżonn tibni ovvjament biex tindirizza l-ħtieġa ta' popolazzjoni li dejjem qed tikber. Il-gvernijiet madwar id-dinja għadhom qed joffru appoġġ anke lil dawk in-negozji li mhumiex vijabbli u mhux produttivi. Jekk il-wage supplement u mekkaniżmi ta' għajnuna oħra se jifqu għal xi negozji se joħloq problemi kbar għall-gvernijiet. Hemm ir-riskju li jikber il-qatt fit-tul f'ħafna pajjiżi u għalhekk se jkun hemm il-bżonn li l-gvernijiet madwar id-dinja jirriformaw is-swieq tax-xogħol. Il-bassir globali jindika li l-pajjiżi sinjuri se jaraw tnaqqis fil-popolazzjonijiet tagħhom u għalhekk il-gvernijiet jridu jiffukaw kif jista' jibqa' jikber il-prodott gross domestiku per capita. Hemm kumpaniji Maltin illi qed tiresqu proġetti ta' investiment, ġifieri permezz ta' ħruġ ta' bonds jew isma', ġifieri dak huwa sinjal inkoraġġanti ħafna li iva l-investiment għadu għaddej u sejb għaddej. Minkejja il-fatt li hemm grey listing preżentement.
U tbassir tiegħek dwar is-swieq tal-isma'. Ovvjament dak huwa marbut ukoll ma' l-aspett kemm tal-grey listing u kif ukoll mod partikolari l-aspett prospetti ekonomiċi. Ġifieri il-pandemija ovvjament ġabet inċertezza kbira mill-att biex ngħidlek anki ta' prospetti ta' investimenti. Però huwa ċar li l-ekonomija tagħna u antiċipat li se tkompli tikber. Ġifieri il-fatt li għandek dak il-projezzjonijiet ta' espansjoni ekonomika, ta' tkabbir ekonomiku, dak iħajjar iktar investiment. U naraw ovvjament żieda wkoll fil-konsum li tiwassal ukoll għal tkabbir ekonomiku. Ġifieri minn dak l-aspett naħseb iva il-prospetti għall-investiment huma inkoraġġanti fl-isfond ovvjament tal-inċertezza li s'issa għandna minħabba l-pandemija. U l-kummenti tiegħek dwar il-prodott gross domestiku. Ovvjament dak huwa l-indikazzjoni ta' kif sejra l-ekonomija. Kif fatt, ġifieri l-projezzjonijiet huma li l-ekonomija tagħna dis-sena se tkompli tikber madwar 5%, forsi tonqos imbagħad is-sena ta' wara, però xorta huma livelli biex ngħidlek huma pjuttost għolin qed nitkellmu f'dejjem termini reali. Però biex ngħidlek l-indikazzjoni ta' kif sejra s-soċjetà jew il-pajjiż mhux biss marbut mal-prodott gross domestiku. Infatti llum il-Kummissjoni Ewropea għandha dak li sejħi social scoreboard illi jindika ovvjament ukoll x'inhuma l-aspetti soċjali fil-pajjiżi membri. Malta ovvjament mill-aspett soċjali, nerġa' ngħid, ġifieri anke meta tħares matul is-snin, is-servizzi soċjali tagħna huma pjuttost naħseb huma b'saħħithom fis-sens mhux biss mill-att bħala flus, imma anke mill-att ta' effettività. U dan huwa indikat ukoll fil-social scoreboard tal-Kummissjoni Ewropea. Ġifieri allura minn dak il-lat naħseb illi mill-lat soċjali pajjiżna anke ma tikkomparah ma' pajjiżi biex ngħidlek bħal Spanja u Greċja u pjuttost biex ngħidlek huwa b'saħħtu mill-lat soċjali. U naħseb dak huwa riżultat tal-fatt li kif ta' diversi snin taħt diversi amministrazzjonijiet fejn fukaw ħafna wkoll fuq l-aspett soċjali. Ġifieri mhux biss il-prodott gross domestiku għalkemm importanti, imma rridu nħarsu wkoll lejn indikaturi oħra. Fosthom indikaturi kif ovvjament jimpattaw soċjalment il-pajjiżna. Aħna li qegħdin nagħmlu huwa illi bdejna biex ngħidlek on a trip fejn qegħdin nispjegaw il-viżjoni tagħna fir-rediscover document x'inhi. Għandna ħafna proposti, għandna il-fuq minn 100 proposta uħud minnhom ukoll jindirizzaw in-numru ta' sodot illi għandna bżonna u Malta. Jindirizzaw ukoll aspetti amministrativi, pereżempju illi il-VAT għandu ikun rata baxxa u rata baxxa across the board, mhux għandek uħud mill-setturi li jkunu chargeable at 18% u oħrajn fuq rati iktar baxxi. Ġifieri li qegħdin nagħmlu bħalissa, qegħdin niltaqgħu ma' stakeholders differenti, l-ewwel nett biex nippreżentawlhom id-dokument, it-tieni nett biex infissrulhom aħna fejn nixtiequ naslu u dejjem nittamaw illi ma' kull stakeholder illi niltaqgħu, ma' kull meeting illi jkollna jilqgħu mod tajjeb s'issa rrid ngħid illi kellna reactions pożittiva ħafna, ġifieri anke li kieku kelli nara kemm l-istrateġija illi ħareġ il-gvern wara illi ħabbarna taċ-chamber u wkoll anke li kieku kelli nara diversi proposti li ħarġu wkoll min-naħa tal-oppożizzjoni ħassejtni sodisfatta ferm illi kemm il-gvern u kemm l-oppożizzjoni ħadu ħafna, meta ngħid ħafna mill-idejat illi kien hemm fid-dokument fl-istrateġija tagħna. U allura dika wkoll tagħti kemm iktar kuraġġ lili biex inkompli naħdem, però wkoll il-membri u lill-kumitat illi għandna li jiffoka fuq is-settur tal-hospitality u minn hawnhekk xtaqt insellmilhom u nirringrazzjahom kollha tad-dedikazzjoni u tal-ħin tagħhom. Bħala rol tiegħek fl-Unjoni Ewropea, x'għandek ippjanat għall-futur? L-unet se nkun rapporter fuq terma li sejjaħ own resources, ġifieri kif il-Kommissjoni Ewropea tista' żżid ir-riżorsi tagħha finanzjarja biex tiffinanzja ħtiġijiet tal-Unjoni Ewropea. Però biex ngħidlek jiena u kollegi tiegħi qed insemmu leħenna ħafna biex insaħħu l-vuċi tal-Unjoni Ewropea mill-lat internazzjonali
anki invista l-fatt li kif qed naraw bħal repreżentament id-dipendenza qawwija li għandha l-Unjoni Ewropea bħalissa fuq il-gas naturali fej pratikament 90% tal-gas naturali jiġi direttament mir-Russja. U ovvjament ir-Russja tuża dak il-fatt bħala biex ngħidlek leverage fuq l-Unjoni Ewropea u anki l-prezzijiet ovvjament jirriflettu dak il-fatt. Però hemm aspett ieħor importanti wkoll ir-rwol tal-Euro mill-lat internazzjonali. Fil-fatt, jien ukoll kont rapporter fuq ir-rwol internazzjonali tal-Euro, mindu ovvjament daħal il-Euro. Il-dollar baqa ovvjament il-currency dominanti mill-lat internazzjonali. Importanti għalhekk il-Euro jkollu iktar preżenza fis-swieq finanzjarju u swieq internazzjonali għaliex dak huwa biex ngħidlek il-mutur li għandu biex ngħidlek isaħħaħ il-preżenza tal-Unjoni Ewropea fl-isfera internazzjonali. L-Unjoni Ewropea ovvjament qed tikkompeti mal-Istati Uniti tal-Amerika, qed tikkompeti maċ-Ċina u pajjiżi Asjatiċi oħra, imma il-preżenza tagħha fl-opinjoni tiegħi u anke ta' kollegi tiegħi fi Brussell mhix daqshekk b'saħħitha mill-aspett internazzjonali. Hemm bżonn ovvjament allura l-Unjoni Ewropea jkollha rwol iktar determinanti mill-aspett internazzjonali. Dak kien servizz bil-Business News illum. Nirringrazzja lil Dr. Marta Sportelli, lil Professur Filip von Brocktoff li jingħaqdu magħna kif ukoll il-mistednin li kellna waqt il-programm. Jiena Lea Hogg għal Net TV infakkarkom biex tibatu il-kummenti tagħkom permezz tal-WhatsApp. Insellmilkom nixtieqilkom il-lejli tajjeb.